Id-direttur ġenerali tal-Karitas Leonid Mekkej kellu dikjerazzjonijiet ċari meta reġa tkellem dwar il-budget 2017. Fil-waqt li ma daħalx fil-kontroversja politika li prova jiddaħal l-Karitas fija il-Partit Nazjonalista, Mekkej stqar li danwa budget ta' zzajr li fismu tant titkellem l-organizzazzjoni tiegħu. Għamet sit ta' kontroversja, pero jeniprovaw provaw in wiġbu Il-Partit Nazjonalista ħareċ jgħajt il-Gvern falla

partikolarment li l-vuċi ta' z-zajr qed n Meta kien intervistat mis-sit ta' The Malta Independent, Mekkej insista dwar il-frazi għal iktar minn darba. Kikolli niġbor f-sentenza wahda i reazzjoni tal-karitas għal-budget li għadru fħabbal għal-senad diħla, nijġbor għabda l-mot. Ehm, li f-dan il-budget il-vuċi ta' z-zajr ta' min u bitħul bax Iħat jinstema. Fl-istess ħin, dan najt li għadu bis l-ewel pass. Intervista mill-prezentatur Pier Portelli Mekkej Tenna, li għalek dan kien budget differenti minn oħrajn fejn ka il-retorika dwar minnu fil-bżon imbidlet xiftit, għax fuq kollox mux kull minnu fuq il-beneficju u għabni demazzin. Differenza jel dan il-budget iffoka direttament fuqom, għamela ċen fuqom. Fil-waqt li kienem qbil l-għad ekonomika ta' Malta waħda tajba fejn saħan sitrawn dak li jissejjaħ full employment il karita ta' saħzlet li tifoka fuq dawk li l-isfel fil-soċjeta. Naħseb naqblu, il-gvern sema min-rapport tal karitas Għina ma naċċettax, Pierre, illi kull meta neġu biex niddiskutu din il-tema noħodu isna għallarija metan fuq in nis fil-riskju tal-faqar. Fuq kollox, anke jekk il-miri f'dan is-settur mhux dejjem faċli jintlaħqu. Huwa pożittiv li jkunu hemm u l-miri li jpoġġi l-budget li tressaq it-tnejn li għadda huma ambizzjużi se. Tante qablu li l-prinċipji li daħlu, jiena jekk hemm affarijiet li fdal budget żgur li jogħġbuni u ma tnejn. Li indirizza dawn il prinċipi li sa ċertu punt kienu din jiġu injorati u kien isu fl moment mument prova jiprova jwieżen il dawn il nies fl-aħħar biex jipprova jibbilanċja l affari u li jħoru il targeting ta' ċerta pockets. Dawn kienu naħseb li kienu pożitti. Kik ta' min insemmu li kienem hemm żewġ punti li laqtuni wkoll u-ħaġa fuq il-lixu ta' child poverty ġifiri li kien hemm identifikazzjoni li hemm target li vitt dan it target li fit-tlet-snin eh, ma jkonniċt fall li għedin fil-faqar.